Ma naf li kien hemm l-ebda attakk fuq l-Speaker. Hekk iddikjarat id-Deputat Nazzjonalista Yves Borg Bonello waqt dibattitu fuq radju tal-Knisja ippreżentat mill-Professur Andrew Azzopardi. Mela l-ewwel nett ma naf b'ebda attakk fuq l-Speaker mill-Partit Nazzjonalista. Din id-dikjarazzjoni surreali minn Borg Bonello ġiet wara l-attakki kontinwi tal-kap de facto nazzjonalista Carola Aquilina. Fil-Parlament Aquilina fost oħrajn indirizza lill-Speaker Angelo Farrugia u qal kemm jiddubi ta' kemm jaħseb. F'attakk ieħor fuq l-Speaker, il-kap de facto nazzjonalista Carola Aquilina qal li jekk irid ikeċċih mill-Parlament, irid ikeċċih bil-Pulizija. Mux bil-polizija, għetlek terġax tamela, ma għadekx il-kelma, iqaf. Għawnek kitwet minn 79, btet tiġib bħal oħrajn. All right? Iqaf, għetlek iqaf. Intant, it-tnejn il-Parlament se jiddiskuti mozzjoni tal-Partit Laburista sabiex tikkundanna l-aġir ta' disrispett minn Carola Aquilina fil-konfront tal-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia.